Il-bebbux. Jien u ħija jinħobbu ħafna niklu l-bebbux. Ommi vera taf is-sajru. U għalhekk jien u ħija mmorru niġbru xi ftit biex ommi tkun tista' ssejjarulna. Però l-bebbux mhux dejjem joħroġ. Kif tafu, il-bebbux iħobb jixxarrab u għalhekk joħroġ fix-xita. Fix-xitwa, kull meta tagħmel ix-xita nhar ta' Sibt jew nhar ta' Ħadd, jien u ħija niddedikaw ftit sigħat biex niġbru l-bebbux. Aħna mmorru fl-għeliqi ta' ħdejna u qabel ma mmorru nilbsu l-boots u l-inċirata. Magħna nieħdu umbrella tax-xita u borża tax-xibka biex impoġġu l-bebbux ġo fiha. Meta jkun ħafna ksieħ u mal-tembirrat u s-sajjetti, jien u ħija ma naqtawx qalbna u mmorru xorta waħda. Kemm tieħu pjaċir bina l-mama meta tarana lura d-dar bil-borża mimlija? Ommi tħallih fil-borża tax-xibka għal ftit jiem u wara issajru. Tgħidx kemm nieħu gost meta niġi lura mill-iskola, niftaħ il-bib ta' barra u nxomm ir-riħa tfuħ tal-bebbux imsajjar